din trid tkun konvenzjoni issa wara l-Kunsill Ġenerali illi tkun is-suċċess ta' kulħadd. Kien dan il-messaġġ li wassal is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello meta kien intervistat waqt Net Live fuq Net Television. Charles Bonello spjega li l-Kunsill Ġenerali li se jkun qed isir fit-tmiem din il-ġimgħa huwa wieħed politiku u li se jkun qed jikkonċentra fuq il-politika attwali f'pajjiżna. Bis-Segretarju Ġenerali jispjega li ġew preparati anke 5 mozzjonijiet. Ippreparajna permezz tal-Eżekuttiv 5 mozzjonijiet li jitkellmu fuq Malta ta' għada, xirridu naraw ir-rispett lejn il-persuna li għalina kull individwu huwa importanti li meta nħarsu lejn in-nies aħna ma narawhomx bħala numri imma naraw individwi kulħadd bil-bżonnijiet tiegħu. Dew il-mozzjonijiet jitkellmu wkoll fuq pajjiżna. Jien fejn irrid nara Malta tmur fis-snin li ġejjin. Charles Bonello spjega li dan il-Kunsill Ġenerali se jwitti triq għal konvenzjoni nazzjonali li se tkun qed issir fi frar. Il-pass li jmiss hija li dal-Kunsill Ġenerali se jkun qed jiftaħ il-bibien biex immorru għal konvenzjoni nazzjonali illi ħassir fi frar. U allura dan ħajkun qisu il-preludju l-eluq tal-Kunsill Ġenerali, però se jkun il-preludju li nitilqu issa bil-mixja ħanejdilha formali biex immorru għal konvenzjoni nazzjonali. Is-Segretarju Ġeneralist qar li matul dan il-weekend il-Partit Nazzjonalista għandu numru ta' attivitajiet preparati fil-Gżira Awċija. Is-Sibt se jkollna numru ta' laqgħat ħansejħilhom interni għaliex fost l-oħrajn ukoll. Fost l-oħrajn se jkun qed jitlaqqa l-amministrattiv, il-Kunsill Amministrattiv tal-Partit, jiġifieri li fih jiġbor l-uffiċjali kollha tal-Partit u jieħu l-ikbar deċiżjonijiet amministrattivi u eżattament wara se nlaqgħu il-Kumitat Eżekuttiv, l-Eżekuttiv tal-Partit kollu biex ukoll aħna nenfasizzaw l-importanza ta' Għawdex. U spjega li dawn l-attivitajiet se jkunu qed isiru Għawdex sabiex ikun enfasizzat l-impenn tal-Partit Nazzjonalista lejn il-Gżira Awċija. Dal-Kunsill Ġenerali immorru Għawdex biex aħna wkoll nibgħatu messaġġ illi daqskemm għall-Partit Nazzjonalista hija importanti Malta huwa importanti Għawdex ukoll. Il-ħadd 25 ta' Jannar se jkun qed jintlaħaq il-qofol tal-Kunsill Ġenerali dan u l-mument li se jagħlaq bil-messaġġ li se jwassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg.